Il-Gvern qed jistudja l-possibilità ta' reklamazzjoni tal-art bi prinċipju ewlieni u ċar f'moħħu. Dik li l-għażla li trid tittieħed tkun waħda li ma tweġġa' lil ħadd. Rapporti fil-medja fl-aħħar xhur li kienu bbażati fuq rapport ta' awtoritajiet indipendenti li ma kinux konklużi semmew bi prominenza l-lokalità tax-Xgħajra. Min tarif li kisbet il-gazzetta kulħadd jirriżulta li dawn huma biss rakkomandazzjonijiet ta' rapport inkonklusiv li f'dan l-istadju qatt m'għandux l-appoġġ tal-Gvern, xi ħaġa li kien diġà indika l-Prim Ministru meta din is-sena kienet jitkellem f'Ħażabbar. Dakinhar kien qal li dawn ir-rapporti likjati qabel konklużi ma jagħtux l-istampa reali ta' dak li qed iħares lejh il-Gvern. Hemm impenn ċar li jekk tintgħażel li ssir reklamazzjoni tal-art issir x'imkien fejn tkun ambjentalment sostenibbli u li ma tkunx ta' inkonvenjent għal ħadd. Fil-fatt, il-Prim Ministru Joseph Muscat kien irreaġixxa b'mod ċar meta qal li m'hemm ebda ħsieb ta' xi bini fuq il-Baħar fix-Xgħajra. F'diskors skjett u mingħajr kantunieri, il-Prim Ministru żied li l-Gvern mhux se jagħmel xi ħaġa biex iweġġa' lin-naħa t'isfel ta' Malta jew xi żona oħra tal-pajjiż. U s-sintom taraw li aħna bħala Gvern ħanamlu xi ħaġa li weġġaw lis-Sawt jew lil x'imkien dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru żied isostni li hu stess ħeġġeġ sindki u kunsillieri jgħidu tagħhom dwar is-suġġett hekk kif irrappurtat fil-medja. Kien hemm kunsilliera, kien hemm sindki bdew jgħidu li x'nagħmlu, qedtilhom tkellmu dak li għandkom kellhom qed jaħħa ngħid x'naħseb. Qedtilhom is-sabiħa ħadd ma saqsini x'naħseb jien. Laqqas min għamel ir-rapport ma saqsini x'naħseb jien. Aħseb wara kemm jien nista' noqgħod fuq dak ir-rapport li jibqa' kif inhu. Fl-aħħar ġimgħat anke l-Partit Nazzjonalista ħareġ jgħid li jaqbel dwar il-bżonn ta' reklamazzjoni tal-art biex Malta hawn qbil dwar is-suġġett. Il-Prim Ministru Muscat fakkar kif għandna bżonn reklamazzjoni tal-art imma hemm metodi ta' kif isiru l-affarijiet li ma jweġġaw lil ħadd. Naħseb li aħna bħala pajjiż għandna naqra memorja qasira. Għax meta ngħidu land reclamation kulħadd jibda jiena għalija naħseb għandna din l-immaġini kollettiva li b'land reclamation nifhmu illi inti ħatibni gżira x'imkien u ħattella kull imkien skyscrapers fuq din il-gżira. Il-Prim Ministru qal li din hija idea żbaljata. Jiġifieri ma ndaħlux jew ma ħallux min jidaħħlilna f'liles moħħna li jisnu nagħmlu xi ħaġa ta' barra minn hawn. Il-mod ta' kif issir land reclamation tkun ambjentalment sostenibbli li ma tweġġa' l-ħadd u nistgħu nimxu l qudiem bħala pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.